Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Tfal u anzjani mix-Xewkija Għawdex issa jistgħu igawdu mill-proġett tal-School Grannies dan wara li ġie ffirmat ftehim bejn l-anzjanità attiva u kura fil-komunità u l-Kunsill Lokali tax-Xewkija. B'hekk, tfal fix-Xewkija se jkollhom persuni anzjani jassistuhom huma deħlin u ħerġin mill-iskola primarja. Għall-iffirmar tal-ftehim attendew il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Civelli huma qalu li diġà nħarġet espressjoni ta' interess biex persuni li għandhom il fuq minn 60 sena juru l-interess tagħhom li jkunu School Grannies dejn l-iskola primarja tax-Xewkija. Fil-fatt kien hemm 3 anzjani li wrew l-interess li jidħlu għal dan il-proġett u għalhekk ingħatalhom taħriġ dwar l-irwol tagħhom bħala School Grannies qabel ma bdew f'dan l-inkarigu. Il-lokalitajiet kollha f'Malta u f'Għawdex ġew imħeġġa biex isegwu iż-żewġ lokalitajiet li diġà qed iħaddmu l-idea tal-School Grannies sabiex issa dan il-proġett jitwettaq fuq bażi nazzjonali. L-irwol ta' School Grannies jitlob lill-persuna b'din ir-responsabbiltà jkunu ħdejn l-iskola biex jilqgħu l-itfal waqt li jkunu deħlin u ħerġin mill-iskola skont skeda preparata mill-Kunsill Lokali u ma jassistu wkoll l-itfal fit-trasport ipprovdut mill-Kunsill Lokali billi jkunu magħhom fil-van. B'kollaborazzjoni mal-Pulizija huma jgħinu wkoll biex iwaqfu u jew jidderieġu t-traffiku u jgħinu l-itfal biex jaqsmu triq. Il-Ministru Joe Etienne Abela esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan il-ftehim li jkompli jassigura li l-anzjani f'pajjiżna jkunu attivi fil-komunitajiet. U qal ukoll li l-mudell li benefika minnu l-Kunsill ta' Bormla huwa mudell tajjeb u għaldaqstant tali inizjattivi għandhom jitwessaw f'kull lokalità f'pajjiżna. Minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Alison Zarafa Civelli qalet li temmen bisħieħ fi proġetti bħal dawn, proġetti interġenerazzjonali għat-tisħiħ tal-komunitajiet.